Telaw għal 366 il-persuni li mietu kaġun tal-coronavirus fl-Italja. F'ġurnata waħda biss kien hemm 133 vittma. B'hekk l-Italja saret it-tieni l-aktar pajjiż wara ċ-Ċina fejn kien hemm imwiet ikkaġunati minn din il-marda. Is-sitwazzjoni fl-Italja qed titqies bħala waħda sensittiva, tanti li diversi persuni qed jirrejdjaw l-ixkafef tas-supermarkets biex jaħżnu l-provvisti. L-iskela dom magħluqin filwaqt li diversi provinċi u r-reġjun sħiħ tal-Lombardija għadhom taħt lockdown. Il-coronavirus ħoloq ukoll rebu sħiħ fil-ħabsijiet tal-Italja fejn diversi priġunieri irvellaw kontra l-gwardjani. Konfermat li f'dawn l-irvellijiet mietu 6 ħabsin, fosthom 3 f'Modena. Sitwazzjonijiet simili f'ħabsijiet f'Palermo, Napli, Pavia, Frosinone u anke Foggia fejn ħarbu numru ta' priġunieri. Fi żviluppi oħra, il-vittmi fl-Iran telaw għal 237. Madwar id-dinja il-mejtin qabżu 3900. F'Wales ġew konfermati numru ta' każijiet ġodda, fi Spanja l-fatalitajiet żdiedu b'8, 5 każi ġodda fl-Iskozja, filwaqt li fil-Portugal il-President tal-pajjiż qed iżomm ruħu fi kwarantina volontarja wara żjara li kellu fil-palazz minn grupp ta' tfal ġejjin minn skola partikolari u li wara rriżulta li f'din l-istess skola kien hemm każ pożittiv ta' COVID-19. Intant minħabba l-kriżi tal-coronavirus naqsu bi kważi 30% l-prezzijiet internazzjonali taż-żejt, hekk kif il-kriżi ta' dan il-virus qed tħalli effetti kbar fuq is-swieq internazzjonali. Is-suq diġà esperjenza l-akbar tnaqqis fil-prezz taż-żejt minn żmien il-Gwerra tal-Golf fl-1991. Fl-Istati Uniti il-prezz internazzjonali niżel għal $27 kull barmil. Dan affettwa wkoll in-negozju tal-isħma madwar id-dinja kollha. Il-borża f'Tokyo fetħet bit-tnaqqis ta' 6% u dik ta' Shanghai tkella tnaqqis ta' 3%.